Il-UHM u rrit li għanda ideja fuq il-post ta' soċjetà Maltija u Għawċija u rajna f'dal budget kemm il-proposta tal-Making Work Pay fejn hemmhekk qed naraw inizjattiva biex dawk in-nisa li jidħlu fid-dinja tax-xogħol, allura jingħata l-inċentiv li r-raġel tagħhom jibqa' iħallas bil-komputazzjoni merid u dik tifrankalhom 800 euro fis-sena u naħseb li dik ħarġet direttament mill-proposta tal-UHM hija xi ħaġa pożittiva. Konna qegħdin norbtu magħha wkoll il-miżura ta' 900 euro lejn kull min jidħol jaqleb mill-inattività għall-attività, però din għadha ma seħħitx u aħna ħankomplu insostnu mal-gvern li din hija inizjattiva li għandha tittieħed u tiddaħħal fi żmien li ġej. Tkellimna fuq tapering bħala waħda mill-miżuri fejn aħna hawnhekk qed insostnu li iva ejja ninċentivaw in-nies li jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Naħseb li din hija inizjattiva fejn għalkemm ma daħlitx eżattament kif suġġerejna aħna bil-rata ta' 75, 50 u 25% daħlet brati differenti, però hija miżura li suġġeriet il-UHM. Ma rajċejn fuq jidħol il-second pillar, aħna xtaqna li l-gvern jikkommetti ruħu li nibdew bħala msieba soċjali f'working group fejn inkunu nistgħu nibdew l-istudji tagħna biex naraw fi żmien 5 snin oħra id-dħul tas-second pillar ġo Malta. Kif tafu aħna qiegħna ngħidu li Malta hija l-aħħar pajjiż l-Unjoni Ewropea li għadha ma daħlitx is-second pillar u hija xewqa tagħna li dan jidħol biex għadha pitada dawk li huma żgħażagħ illum ikunu jista' jkollhom pensjoni adekwata u sostenibbli. Kuntenti li daħlet proposta oħra tal-UHM darba fejn jidħlu kooperattivi. Huwa qasam għal qalbna ħafna bħala union qegħdin naħdmu ħafna qrib il-kooperattivi u rrid ngħid li tliet proposti li kellna marbutin mal-kooperattivi iddaħlu kemm fejn jidħlu il-fond, kemm fejn jidħol bħala membri biex minn 5 jinżlu għal 3 u anke biex nintroduċu il-konċetti ġdid ta' social cooperatives Malta. Ovvjament qegħdin naraw mhux daqshekk mod pożittiv iż-żieda fil-petrol li dik tista' taffettwa wkoll il-ħaddiema u l-familji tagħna. Qegħdin insostnu mal-gvern ukoll li fir-rigward tal-enforcement fejn jidħlu l-evażjoni tax-taxxa u fejn jidħlu l-abbużi tal-servizzi soċjali rridu naraw xi ħaġa iżjed b'mod konkret, però nilqgħu wkoll b'mod pożittiv kemm il-kwistjoni tal-first time buyers li ma jħallsux dik it-taxxa u wkoll tal-istipendi li ħajibdew jiżdiedu bil-kola dik jew wkoll xi ħaġa pożittiva li aħna qed ninnotaw.